Waqt żjara fil-Kalkara Boatyard Company Limited tal-familja Del Ceppo, kumpanija li timpjega ma' 30 persuna, il-mexxej laburista Joseph Muscat iltaqa' mas-sidien u mal-ħaddiema tal-kumpanija li tkellmu miegħu dwar ix-xogħol tagħhom. Joseph Muscat qal li din il-kumpanija għandha l-potenzjal li tikber u tagħti servizz fis-settur marittimu. Żied li gvern ġdid jemmen li dan huwa settur li se jkun qed jipprovdi tkabbir ekonomiku u dan meta sallum il-potenzjal ta' dan is-settur għadu mhux realizzat biżżejjed. Il-qasam marittimu għandu jkun qasam li jipprovdi ferm aktar investiment, ferm aktar postijiet tax-xogħol u postijiet tax-xogħol li jkunu ta' kwalità minħabba li jkun hemm bżonn ċertu skills, ċertu snajja illi hemm bżonn li ovvjament nikkultivawhom. Joseph Muscat żied li gvern ġdid se jkun impenjat li jtejjeb l-infrastruttura marittima ta' pajjiżna u joħloq programmi ġodda li permezz tagħhom nattiraw lejn pajjiżna oqsma ġodda brabta mas-settur marittimu. Qal li gvern ġdid se jkun qed iħares lejn ir-riġenerazzjoni tal-port il-kbir u l-madwar b'mod aktar holistiku u vibranti u jara li jiġu żviluppati b'mod aħjar faċilitajiet li għandhom x'jaqsmu mal-industrija tal-yachts u s-super yachts. Dan fil-waqt li jkompli esplora oqsma oħra relatati bħas-servicing tal-oqsma marittimu industrijali b'tali mod li jinġib aktar xogħol lejn pajjiżna, għal Joseph Muscat. Konvinti li l-qasam marittimu għandu jmur lil minn sempliċement reġistrazzjoni tal-vapuri, dik hija xi ħaġa tajba, l-reġistru tal-vapur Malti kiber u ħankunu qed inkomplu intejbu l-leġiżlazzjoni tagħna biex inżommu dak li għandna u nkatruh imma nemmnu li hemm bosta potenzjal ikbar f'dan il-qasam biex noħolqu aktar postijiet tax-xogħol. Akkumpanjaw lill-mexxej laburista Joseph Muscat tul din iż-żjara il-kandidati laburisti Joe Sammut u Etienne Grech.